sacramentum hablosi, vicrunasi, il feblat mi. Kemm nixtieq li ninvestak, o Ġesu sagramentat, fuq l-artal fejn tinsab waħdek minn kulħadd abbandonat. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kemm nixtieq li jilqlub kelli ta' kemm huma lejk ingrati ta' dawk li ma jarfuk biex tant qlub lilek kont nagħti. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Imma għaliex qalb waħda tajtni kollha lilek ir-rejtna tiegħek bħala vittma tal-imħabba tant għalihom kemm għalija. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Mill-imqaddes tabernaklu o Ġesu għatla tinsini fi diwtama kattar fija u bin-nar ta' mħabtek imlini. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. O Ġesu fuq sibijieti, fuq kull xewqa tal-qalb tiegħi, xerred dejjem il-barka tiegħek mod li tibqa' dejjem miegħi. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Skont il-fema l-bżonijiet tal-Papa, missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Nitolbu. Issa li ġedditna mulej bil-mister qaddisa għamel li nsiru nixfu lil Sant'Agnese fil-qawwa tal-għaġeb li wrizza l-aħħar biex jistoqilna niksbu l-premju tas-sabar fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom
nixtieq nabża li funeral tal-ma għada se jkun ix-Xewkija fit-3:30 il-qudiesa wara s-sejr id-difna fiċ-ċimiterju tax-Xewkija. Nitlobkom titolbu għalina l-familja tagħna għalma biex il-mulejja tiegħi mistieħ ta' dejjem u nitolbu għall-erwieħ tal-benefatturi kollha tagħna. Grazzi tas-sapportu tal-messaġġi u tal-inkoraġġiment li għamiltuna f'dawn il-jiem li għaddew. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku l-mulej. Mena l-innu se neħduh minn paġna 749, 749. L-innu u
Anzi 750 għal Qaddisa Martri Sant'Agnese. Għamlu bookmark hemmhekk, mbagħad it-tieni bookmark ilu nagħmluh il-ħamis tat-tieni ġimgħa sa nagħtikom il-paġna. Il-paġna 119, żewġ marki għamlu, paġna 119, 117 u l-paġna 751 għax għal Verġini Martri. Nibdew l-ewwel minnu. U bil-wifqa nsibu paġna 750 Qaddisa Martri. O Allah, ejja ehli jisni, مولاي في التشهني gloria للمسير وللبان وللإسبيرتو سانتو كيف من البدو السوداء أيام ويبقى دايم تدايم آمين هللويا 750 مولاي الله انت الشرطي وحداني الجه والبريميو tal-qalbina kollha tiegħek li fuq l-art għalik issiltu. Aħna llum qegħdin infaħru martri tiegħek li tatxida ta' twemmina b'tixri d-demma biex tintrabat sħiħ ma' Kristu. ċaħdet lena ta' di-dinja, rifset b'qawwa fuq kull fruwa, siba bis li tikseb lilek, u l-wedi timbirka tijek. Bħila barranija u sabar, dbatijiet qalila ġarbet, demma xerdet wint fimħabtek, ħatta teħx għal dejjem miegħek. Ġieħi reb ta' din il-martri, Alla ta' kull tiba u ħnina, nitolbuk fiċċo kontana, għat il-mafra tijek lina. Sabiex niġu naqsmu maħħa, l-istess xorti ġewwa s-sema, miġburin il-kol madwarek, fid-dar tijek għajn tal-ħajja. Lilekom issiru mijek, libnek u l-Ispirtu Santu, ġej jintrat fħejru glorja, kif mil-bidu issa u dejjem. Amen. Sansibu paġna 117 u ħallu l-bookmark hemmhekk għax ikonna bżonnu wara s-salmi. 118. L-antifona, noqdu bil-qeda. Jien għamiltek dawra l-ġnus biex is-salvazzjoni tiegħek satru fl-art ta' salb. U Alla għati lis-sultan il-ħaq tiegħek, il-ġustizzja tiegħek lil bin is-sultan. Biex jiġġudika l-poplu tiegħek bil-ġustizzja u bil-ħaq l-imsejknin tiegħek. Jinżel mill-muntanji jislim lill-poplu, tinżel mill-oljiet il-ġustizzja. U jħares id-dritt tal-imsejknin tal-poplu, isalva l-fqajrin u jrażżan il-min jakisom. Ħajdum kemm iddum ix-xemx, kemm idum il-qamar minn żmien għal żmien. Jinżel bħax-xita fuq ir-raba maħsud, bħal-ħalba xita li ssaqqi l-ard bilaġġ. Ħaddar fjiemu l-ġustizzja u slim kotran sa ma jintemm il-qamar. Isaltan minn baħar sa baħar u mixmara sa truf l-ard. Qudiemu jitbaxxew l-edewwa tiegħu, dawk li huma kontrih it-trab jilaqu. Islaten ta' Tarsis u tal-Gżejjer jagħtuh ir-rigali. Islaten ta' Xeba u ta' Saba qotjiet iġibulu. Iqimuh islaten kollha, il-ġnus kollha lilu jaqdu. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen.
Jien għamiltek dawla l-ġnus biex is-salvazzjoni tiegħek satru fl-art tasal. Il-mulej jisalva l-fqajrin u jeħlishom mill-moħqrija. Għaxu jeħles lil-fqej li jsejjaħlu u lill-imsejkel li m'għandux min jgħinu. Iħenna d-dajjef u għal-fqajjar, il-ħajja tal-fqajrin isalva. Jeħlishom mill-qer u mill-moħqrija, demmu mażis u d-dim għajnejh. Ħajjejx is-sultana għal dejjem, jingħata lilu deb ta' Xeba. Ħajjitolbu għalih dejjem u jberkuh il-jum kollu. Ikun kotran il-qamħ fuq l-art, jola sal-qċaċet tal-oliv. Ikun il-frott tiegħu bħal Libanu, iħadru l-uċuħ bħal ħaxix tar-raba. Ismu jibqa' jissemma għal dejjem, idum ismu sakemm iddum ix-xemx. Bih jidbir kull ġnus kollha tal-art, il-popli kollha isejħulu ħini. Imbirek il-mulej Alla ta' Iżrael li waħdu jagħmel ħwejjeġ tal-aġel. Imbirek għal dejjem li sem imsebbaħ tiegħu, timtela l-art kollha bis-seb tiegħu. Amen, amen. Glorja lill-Missier li benu lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Il-mulej jisalva l-fqajrin u jeħlishom mill-moħqrija. Ġiet is-salvazzjoni u s-saltna ta' Alla tagħna. Niżukħaj mulej Alla li tista' kollox, li jint u li kont, tal-li ħadd il-qawwa kbira tiegħek u bdejt is-saltan. Il-ġnus imtlew bil-korla, imma ġiet il-korla tiegħek u wasal iż-żmien li jsir ħaq mill-mejtin. U jingħata l-ħlas mistħoq lill-qaddejja tiegħek il-profeti. Lil-qaddisin u l-dawk li jibżgħu minn ismek, kemm iż-żgħar u kemm il-kbar. Issa ġiet is-salvazzjoni u l-qawwa u s-saltna tal-Alla tagħna u s-seta tal-Messija tiegħu. Għax twaddab il-barra dak li jixli l-ħutna, li lejlu nar jixlihom quddiem Alla tagħna. Huma ħarġu rebbieħa fuqu bis-saħħa ta' demm il-ħaruf u bis-saħħa tax-xhieda li taw. U xejn ma ożew ħajjithom, hekk li ħadu saħansitra l-mewt. Għalhekk ifirħu smewiet u intom li tagħmru fihom. Glorja lill-Missier li benu lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Ġiet is-salvazzjoni u s-saltna ta' Alla tagħna. Issa nsibu il-komun tal-martri u nsibu il-lezzjoni qasira li qiegħda isfelnet paġna 754. 754. Isfelnet taqra Pawla. Eżiż, ifirħu, għax intom qegħdin tissieħbu fid-dbatijiet ta' Kristu, biex aktar tifirħu u titennew fid-dera tal-glorja tiegħu. Jekk maqdrukom minħabba l-isem ta' Kristu, ħenjin intom, fuqkom għandkom l-Ispirtu tal-glorja li hu l-Ispirtu ta' Alla. Hawnhekk San Pietru qed jistedinna biex fid-dbatijiet tagħna fil-mumenti ta' niket li ngħaddu minnhom ma nħossuniex id-disprati, imma minkejja dbatija San Pietru qed jgħidilna ħossukom it-tamati, nistattama, aħna nistattama. U it-tama tenna fil-momenti l-iktar ta' tiġrejb, fil-momenti ta' vojt, fil-momenti tal-mewt kif għaddej bħalissa jien tal-uttu. Imma il-mulej qiegħed magħna u ifarraġna biex, ifarraġna bil-kelma tiegħu. Meta tisma' dak il-klim sabiħ u ilqgħu minhu l-ħajja, kull min jgħixu jemmen fiha ma jmut qatt. Tgħid mena m'għandix għalfejn nitnikket iż-żejjed, titnikket għax aħna imut lek pet, annimal żgħir tkun tħobbu, tħoss għalih. Għassi para jmut xi ħadd fil-qrejb, imut ommok, imut missierek, imut ir-raġel, imut ħabejb. Il-ħajja tagħna mimlija b'dawn il-momenti. U iktar ma nikbru, iktar sa jkollna minn dawn. Għax il-kju jeqsar, jibdew imorru ħbiebek, mill-klassi tagħna marru diġà xi 5 mill-klassi tal-ICU. U inti bda tagħmel mistoqsija x'kellhom dawk għar jew aħjar minni.
Imma fl-istess ħin għall-bniedem tal-fidi, speċjalment meta aħna nkunu qrib dan li qiegħed fl-Ewkaristija, allura ikonna tama ġdida. Ikonna l-qawwa. Illi ma tiġix minn ġofina, inti tgħid għax in-nies jgħidulek għamil kuraġġ u kun strong u kun hekk, mhux minn ġofina tiġi minn barra l-qawwa. U l-qawwa tiġi minn hawn. Tiġi mit-talb li nkunu tlabna qabel, mhux dak il-moment li nkun għaddi minnu, tiġi mill-kelma li nkunu smajna qabel, mill-karità li nkunu għamilna. Ejja f'kemm hawn nies u l-karità mhux biss il-karità ngħinu bil-flus. Imma pereżempju jien nara f'dal-momenti li għaddej minnhom bniedem jiftakar fi kullu manna tant mezzi telefon ilu kienu jibatulek kard u tiddum biex tasal u llum f'temp ta' sekonda tikteb message aħna qegħdin miegħek, aħna qegħdin nitolbu għalik. Dak jerfgħulek ftit l-ispirtu, m'intix waħdek. U dan huwa kważu ta' konsolazzjoni u għaliex le feħ fil-mulej. U kif jgħid San Pawli ifirħu fil-mulej, ifirħu. Aħna kull ma jagħmel m'hemm xejn li ma jiġrejx mir-rieda tiegħu, mill-pjan tiegħu, kollox mill-pjan tiegħu. Il-missiera meta ngħiduha hekk, ikolli trid int. Mhux li aħna għandna l-proġetti tagħna. Aħna nixtiequ kieku ngħixu mhux 100 ma kemm 110 u nixtiequ nkunu ħilsa mill-mart kollu tad-dinja, kimrat ħaddieħor jimporta imma kien imirdu aħna jew tagħna. Eżis, nintreħew f'idejn il-mulej. Ħajmexxiju. U jmexxi l-ħajja tagħna, u jaf x'għandna bżonn, u jaf id-djufija l-fraġilità tagħna, u jaf kemm aħna dgħajfa u kemm ma niswew għal xejn u kemm kull tikka ċaqliqa tad-dajsa twerwirna. Imma l-mulej qiegħed magħna. U insobuh l-iktar fil-mumenti ta' tiġri. Iktar ma ngħaddu momenti ta' tiġri, iktar il-fidi l-għajnejn tal-fidi jgħidulna il-mulej tibżax. Bħal meta għamil mal-temp u Kristu kien qiegħed fuq id-des, ma jimpurtax inta għalik li se nerqu qalulu d-disċipli u qam u l-lajdeh u waqqaf l-rieħ u waqqaf l-ibra. U hekk jagħmel kull meta ngħaddu minn dal-momenti x'hekk jagħmel. Jien naħseb poġġi jdeh fuq qalbna u jidilna ħanikkalmakom jien. Il-mewġ ikraħ tal-ħajja, l-irjieħ illi ħajtajru. Ifirħu għax intom tissibu fid-batijiet ta' Kristu. Aħna fid-dinja dbatu jkollkom qal Ġesu lid-disċipli, imma ħajtina s-salvazzjoni, imma ħajtina l-ferħ tiegħu. Allura dal-momenti jeżista l-Ewkaristija ħajsostnuna, ħajtuna dik il-fidi li għandna bżonn, ħajtina dal-kuraġġ illi għandna bżonn biex nemnu illi jew fil-moment li ma nistgħux nimxu fit-triq tad-batija jaqbadna minn idejna kif kienet tomna tagħmel omna meta konna żgħar, missierne meta konna żgħar. Jagħmel ukoll Ġesu magħna. Ejjew nirringrazzjaw u ngħidulu mulej tina preżenza qawwija tiegħek f'kull pass li mmiddu fil-ħajja tagħna. Bil-wifqa paġina 755. Responsorju qasir għal martri wieħed. Ġarrabtna u Alla iżda ħriġtna fil-wisa. Ġarrabtna u Alla iżda ħriġtna fil-wisa. Għaddejtna mill-prova bħal fidda. Iżda ħriġtna fil-wisa. Glorja lill-Missier lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Ġarrabtna u Alla iżda ħriġtna fil-wisa. Nantifa? Il-qaddisin jagħmlu fis-saltna ta' smewiet, hemm jistrieħu għal dejjem. Issa nsibu għal min irid il-klim tal-Magnificat paġina 12. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla is-Salvatur tiegħi. Għaxu xed għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu, iva minn issa l-qudiem kull nisar jibda jsejjaħ lili. Għax is-setan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar għaddejsu li sem tiegħu. Il-ħnina tiegħu tinfirex kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera il-qawwa ta' driegħu xerret lil dawk li huma imkabra f'qalbhom. Niżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom
u alla iċkejkni. Mela b'kull ġejt lil minu bil-ġuħu u l-onjabatom il-barra b'xej. ħasib Izrael għaddejtiju, għax ftakar fil-ħnina tiegħu. Għal-mawijiet lil-missirijietna bris Abramu nislu għal dejjem. Gloria lil-Missir u lil-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Il-qaddisin jagħmlu fis-saltna ta' smewiet hemm jistrieħu għal dejjem. Paġna 756, il-pejġ li jmiss, il-preċi tal. Din is-sija s-sultan tal-martri offra lilu nnifsu fl-ikla tal-aħħar u miet fuq is-salib. Inroddulu ħajru ngħidulu bil-ferħ kollu mulej jinfaħruhu. Bil-ferħ kollu mulej jinfaħruhu. Bil-ferħ kollu mulej jinfaħruhu. Għax ħabbejtna l-aħħar, inti s-salvatur tagħna l-għajn u l-eżempju ta' kull qawwa fil-martirju. Bil-ferħ kollu mulej jinfaħruhu. Infaħruh għax inti ssejja lil midimmin kollha ħalli jindmu biex tagħtihom il-ħajja. Bil-ferħ kollu mulej jinfaħruh. Infaħruh għax tajt is-seta lill-Knisja biex toffri d-dem tiegħek li nċerrit tal-maħfra ta' dunubiet, id-dem tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Bil-ferħ kollu mulej jinfaħruh. Infaħruh għax illum bil-grazzja tiegħek żammejtna sħaħ fil-fidi. Bil-ferħ kollu mulej jinfaħruh. Infaħruh għax illum seħibt miegħek ħafna ħwa fil-mewt. Bil-ferħ kollu mulej jinfaħruh. Ejjew nippreżentaw id-diffikultajiet tagħna quddiem il-mulej, it-tensjonijiet ta' qalbna, in-niket tagħna, it-tamiet tagħna. Nippreżentaw ukoll lil dawk il-persuni li jafdaw fiduċja kbira fit-talb tagħna, speċjalment persuni morda. Hemm diversi persuni fil-komunità tagħna illi għaddejjin mill-kura minħabba l-mart u jiddu nsostnuhom aħna bit-talb tagħna billi naqbżu għalihom quddiem Alla, jgħidhom lejħenna għalihom fid-dbatija li jħossu, fl-uġieħ li jħossu, fit-tensjoni li jgħaddu minna speċjalment min qed jirċievi kura għal xi mard daqsxejn serju. Ejjew insostnuhom bit-talb tagħna. It-talb tagħna jista' jagħtihom ħafna faraġġ u ħafna kalma quddiem il-mulej. Nippreżentaw lil dawk kollha li għaddejjin xi mumenti ta' tiġrib fil-familji tagħhom jew persuni oħrajn illi huma mnikta tilfu xi ħadd għażejs il-familja tagħna l-ewwel nett. Imbagħad ħafna familji oħrajn, speċjalment meta ikunu persuni għadhom żgħar. Nitolbu għal ħafna ommijiet illi jgħaddu minn mumenti ta' tiġrib meta jimirdu minħabba l-familja tagħhom. Nitolbu wkoll għal pajjiżna u għall-Ewropa u għad-dinja kollha ħalli il-vaċċin jinfirex iktar malajr, ħalli in-numru ta' dawk li qed jiġu infettati bil-pandemija jonqos dejjem iżjed. Mulej tina din il-grazzja. Ferraħna billi tarġa' ittina s-serħan tal-moħħ u tal-qalb li tant għandna bżonn. Inta sew missier qaddejs tieħu ħsiebna, nitolbu kieqaf magħna f'dawn il-momenti. Ejjew nitolbu kif għallimna rida nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, għafrinna dunubitna, għal ma nafru lil minu ħati għalina, u la taħannix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Nitolbu u Alla li ttejn il-qaddejja tiegħek biex aktar ma jkunu dgħajf aktar turi bihom il-qawwa kollha tiegħek. Għatina l-grazzja li l-martri Sant'Agnese bħal marċivit minn għandek il-ħila biex tirbaħ, hekk ukoll inna fil-festa t-tifkira tagħha
taqlanna minn għandek il-qawwa biex dejjem nirbħu kull għawġ bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħix wisaltan flimkien mal Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku l-mulej. Dal-misteru arku btejna ejjew mela naduraw u qudiem il-riti ġodda suri qatt ma jispiċċaw bit-twemmin ġo qalbna nħossu dak li s-sensi li jaraw lill-missieri roddu l-liben qalbna kollha kull tifhi lejhom madberik ta' qalbna imħabbitna l-fuq it-ti lill-Ispirtu li ġej minnhom ħajru koll xejn inqas kbir. Amen. Nitolbu għati Alla missier fidili tiegħek li jsemmaw innu ta' tifħil il-ħaruf moti għalina u moħbi f'dan il-misteru qaddis u għamel li jum wieħed nikkontemplaw fid-dija tas-seb tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Ekum imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb imqadsa tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek għall-kbirhom Alla Marija Santisma, imbirka l-imħazza Immakulata l-Konċezzjoni ta' imbirek it-lom l-Ustan fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus Kastismu takka, imbirek Alla fl-Anġli għaddisin kollha tiegħu. Faru l-mulej intom ġunus kollha, sebħu popoli kollha, għax kbira jitju bitu mana u kelmet il-mulej kif il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, Omm Alla, Omm Alla, itlob għalina midin bihi issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Għal-benefattur ta' dil-Knisja ħajjunu mejtin missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem jistrieħu huma fis-slim. Il-lejla tajba l-kulħadd.